Il-kumpless tal-persuni b'diżabilità li se jsir fl-inħawi tan-Naxxar żgur mhux se jkun qed joħloq segregazzjoni bejnhom u bejn il-bqija tas-soċjetà. Sostna Damawan News iċ-Chairman għall-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna. U żgur li jiena l-ewwel wieħed ma kont se naċċetta li l-persuni b'diżabilità jiġu segregati kieku kien il-każ. Imma f'dan il-każ huwa kunċett li se jibbenefikaw ħafna l-familji u l-persuni b'diżabilità. Qal li bħala chairman jiltaqa' mal-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom jifhem kif illum il-ġurnata is-servizzi offruti huma sparpaljati. Ġurnata anke bix-xogħol tiegħi li nintaqa' ma' ħafna persuni b'diżabilità u ma' familjari tagħhom, speċjalment li l-familjari li jieħdu ħsieb persuni b'diżabilitajiet severi, għajmu il-problema tagħhom li jridu jqogħdu jduru min-naħa l-oħra għal servizzi. U din toħloq ħafna skariċċ għalihom. Il-kumpless se jkun fih 4 ploħok ta' erba' solari. Dawn ser jipprovdu diversi faċilitajiet mhux biss għal persuni b'diżabilità iżda wkoll għall komunità. Il-Gvern diġà beda l-proċess mal-MEPA u ser japplika għal fondi Ewropej biex jisir dan il-proġett b'investiment ta' 12 miljun euro. Scicluna spjega fiex se jkunu jikkonsistu is-servizzi. Jiċċentralizza daw is-servizzi f'post wieħed fejn il-persuni jkunu jistgħu jmorru hemmhekk u jinqdew minn dan il-post b'mod iżjed faċli millum il-ġurnata. Apparti minn hekk dan huwa post miftuħ għal kulħadd, jiġifieri fih ħajkun hemm gym li jista' jattendi kulħadd, ġo fih ħajkun hemm retail outlets fejn tmur tista' tmur tixtri u tqatta' l-ħin, ħajkun hemm open spaces bħal ġonna, pool. Il-kumpless huwa waħda mill-proposti li l-Gvern ressaq fil-budget għas-sena d-dieħla.